Il-każ ta' DJ Ryan Spiteri u il-mara li jinstabu mejta f'garax f'Marsa Scala ħaż volta ġdida kif l-investigaturi qed jimxu fuq it-teżi li huma mietu kaġun ta' gass li ħareġ mill-AC tal-karozza li kienu fiha. Avvelenament mill-carbon monoxide li ħareġ mill-istess arja kondizzjonata. L-istorja żviluppat tard it-tlieta filgħaxija meta l-pulizija waslilhom rapport dwar żewġ persuni li jinsabu mitlufin minn sensihom f'garaxx. L-investigaturi jemmnu li Ryan Spiteri u il-mara kienu fil-karozza waqt li din kienet startjata fil-garaxx u bl-AC mixawl. Fil-fatt l-istħarriġ qed jiffoka fuq is-sistema tal-arja kondizzjonata li kellha il-karozza. Spiteri kellu 47 sena u l-mara li kienet miegħu kellha 41 sena. L-inkjesta dwar il-każ għadha għaddejja u aktar tard mal-ġurnata il-pulizija konfermaw ir-riżultati miż-żewġ awtopsi li saru fuq il-katavri. Il-carbon monoxide huwa deskritt bħala silent killer. Dan għaliex huwa sustanza f'forma ta' gass li ma tistax ixxommu jew tinnotaħ. Kien it-tlieta għal ħabta tad-9 ta' filgħaxija meta żewġ persuni jinstabu bla ħajja f'karozza li kienet f'garaxx fi triq Salvubu Ħaġar f'Witilajn. Mal-wasla tagħhom fil-post il-pulizija sabu l-raġel u l-mara mitlufin minn sensihom u mal-ewwel issejjaħ tim mediku flimkien ma' membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jassistu. Iżda aktar tard iż-żewġ persuni ġew iċċertifikati li kienu mietu. Malli ġriet l-aħbar kienu mijiet il-messaġġi ta' diqa espressi fuq il-medja soċjali, partikolarment bħala tislima lejn Ryan Spiteri li kien ilu snin twal simbolu tax-xena mużikali dance f'pajjiżna. Partikolarment il-mużika ta' snin 80 u l-ispettakli li kien jagħti waqt il-festi f'diversi irħula. Il-Maġistrat Monika Borġgalja ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata. Intant fil-waqt li s'issa qed ikun esklus is-sem ta' terzi persuni, l-investigazzjonijiet tal-pulizija fuq dan il-każ għadhom għaddejjin.